Valletta, il-belt għall-istaġuni kollha. Kollox għandu ħinu. Valletta tilbes libsa skont iż-żmien. Żmien il-protesti, żmien il-festi, żmien iċ-ċerimonji statali, żmien is-serjetà u żmien il-karneval. Tradizzjonalment, il-karneval jaħbad eżatt qabel ir-Randan, żmien ta' sawm u penitenza. Fil-fatt, il-karneval insibuh tradizzjonalment ġewwa pajjiżi b'influwenza Kattolika. Il-kelma karneval hija mnisla mill-kelma bil-Latin carnevale, jew aħjar neħilsu jew ngħidu saħħa lil-laħam. Kienet regola li fl-aħħar jiem qabel ir-Randan kulħadd kellu jeħles mill-laħam, ġobon, xaħmijiet u l-ħelu. Din kienet okkażjoni biex il-komunità tagħtiha l-ħela u magħha iżżid ix-xalar u ż-żuffjett. Naturalment, il-kelma laħam ingħatat ukoll tifsira senswali u dejjem kienet skuża biex ċertu regoli ta' mġiba jiġu sospiżi għal ftit jiem. F'Malta, il-karnival beda minn qabel ma daħlu l-kavallieri. Għandna xhieda ta' dan għax fl-isptar tal-Santu Spiritu kienu ħarġu ikel speċjali għall-karnival fl-1527. Jiġifieri qabel ma qatt waslu l-kavallieri. Issa, din il-pjazza hija ċentrali għall-karnival anki fi żmien il-kavallieri. Għall-ewwel, il-karnival fil-bidu tal-miġġja tal-kavallieri kien isir fil-Birgu. Iżda meta mbniet Valletta, il-belt il-ġdida kienet ċentru ideali għal festi tal-poplu. Iċ-ċentru tal-karnival kien Pjazza San Giorgio. Il-karnival kien jibda minn hawn. Pratikament in-nies kienu jiġġabru s-sibt taħt il-gallerija tal-Gran Mastru, jistennew wieħed mill-uffiċjali tal-ordni jiġi biex isaqsi permess lill-Gran Mastru ħajjinbeda l-karnival. Il-Gran Mastru kien joħroġ fit-tieqa jagħti dan il-permess, kif jagħti dan il-permess jibda l-isfin tal-parata. Għalkemm il-karnival kien xi ħaġa tal-poplu, il-kavallieri kienu jieħdu sehem fih ukoll. Il-Gran Mastru de Valett kien awtorizza l-ilbies tal-maskri fil-karnival. Kien hemm ukoll żminijiet meta kienu l-istess kavallieri li ħeġġew lill-poplu jiċċelebra l-karnival. Bħala sinjal li l-liġijiet ġew sospiżi, kienet tiddendel ġebla mill-Kastellanja fejn illum hemm il-Ministeru tas-Saħħa u li fih kien hemm il-Palazz tal-Ġustizzja. Il-Ġustizzja kienet tagħlaq għajnejha u widnejha għal ftit jiem. Malli l-Gran Mastru jagħti l-kunsens tiegħu kienet tibda il-parata. Il-parata hija żifna imnebħa mir-rebħa ta' Malta fuq it-toroq fl-assedju l-kbir. Fiha jieħdu sehem irġiel jew tfal li jiffurmaw żewġ ċriki biex wabel tal-injan f'idejhom. Dawn jirrappreżentaw lil Maltin u lit-toroq. Il-parata tispiċċa b'tifla li tirrappreżenta lil Malta rebbieħa b'sejf f'idejha tiġi mollija fost l-ajjat u ċ-ċabċib tal-folla li kienet tinġabar fi Pjazza San Giorgio. Issa, l-importanti li nkunu nafu l-isfin tal-parata ma kienx isir biss fil-pjazza, imma kien isir fil-kantunieri tal-belt. U n-nies kienu jagħtu l-flus lil dawk li qegħdin jisfnu l-parata jew biex jiġu jisfnu l-parata ħdejhom. Jew kellha kif jarawhom fit-triq jisfnu l-karnival, jisfnu l-parata kienu jtuhom il-flus. Jiġifieri din kienet issir mal-belt kollha. Il-parata hija żifna li għadha ssir sal-lum. Użanza oħra fil-karnival kienet il-qarċilla. Hawnhekk mat-toroq tal-belt kien idur nutar u jaqra ftehim għal żwieġ fittizju. Kien dan iż-żwieġ fals bejn mara u raġel bin-nutar li kien pratikament jgħid jaqra l-atti taż-żwieġ fejn da jgħid l-arusa x'sa tagħti l-arus, l-arusa tagħti sa jagħti l-arusa u kienet kollha f'vena satirika.
Iżda dan ix-xalar xi drabi kien jinkwita lill Grammastri, anke minħabba l-fatt li l-ordni kien wieħed reliġjuż. Il-maskri kienu jagħtu anonimità lil min jilbishom u De Valette kellu diversi rapporti ta' mġiba ħażina mill-istess kavallieri, tant li kellu jiġbdilhom l-attenzjoni għaliha. Iktar il-qudiem fl-1639 il-Grammastru Giovanni Paolo Lascaris spiċċa biex għamel diversi regoli li ma niżlux sew kemm man-nies kif ukoll mal-kavallier infushom. Fost affarijiet oħra, Lascaris ħareġ proklama li ma ħallitx aktar nisa jieħdu sehem fil-ballijiet fil-bereċċ tal-ordni, kif ukoll ma ħallix aktar nisa jilbsu l-maskri. Kull min jinqabad kellu jsofri s-swat. Ordni oħra kienet li ħadd ma seta' jilbes tax-xitan. Ħafna tefgħu t-tort ta' dan kollu fuq il-konfessur Ġiżwita tal-Grammastru. U minħabba fekk, il-Ġiżwiti spiċċaw iċ-ċentru taż-żuffjett u s-satira. Meta saru xi arresti, inqala ħafna nkwiet li wassal għall-ewwel tkeċċija tal-Ġiżwiti minn Malta. Din ir-ruxta waslet ukoll fil-belt għax dawn kienu qegħdin il-belt. Jiġifieri din kienet ukoll minħabba l-karnival. Wara din il-ġrajja, il-Grammastru Lascaris naqqax ismu għal dejjem fl-idjoma Maltija, Wiċċ Laskri. Il-karrijiet mhumiex xi ħaġa moderna biss, kont issibhom ukoll fi żmien il-kavallieri. L-unika wieħed li veru għandna dettalji fuq huwa l-karru tal-karnival fejn il-kavallieri jagħmlu ta' parsi li qegħdin l-isptar, allura mis-sodot tal-morda bil-kidba fuq il-morda, ovvjament kidba ironika u satirika fejn idaħqu daw il-marċandhom u fejn hemm in-nurses u t-tobba qegħdin jiddiskutu dawn il-każijiet u ġew taħt il-gallerija tal-Grammastru biex jurwielu. Kien hemm ukoll il-kukkanja li fiha il-poplu biss seta' jieħu sehem fi Pjazza San George fuq lasti kienu jiddendlu annimali, salzett, priżet, bajt u fuq nett id-dritt għar-rebħ ta' xi flus. Hawnhekk fil-pjazza li għadin jiġifieri Pjazza San George hawn ukoll il-ġebla tal-kukkanja illi nstabet meta kienu qed tiġi rranġata il-Pjazza tal-Belt fejn ovvjament il-kukkanja kienet tintrema fi żmien il-kavallieri. Meta ġew l-Ingliżi sabu l-karnival għadu b'saħħtu. Kien hawnhekk fejn il-karnival ħa xeħta aktar satirika. L-Ingliżi meta ġew sabu l-karnival u n-nies bdew jiċċelebrawh kif kienu jiċċelebrawh, jiġifieri li kienu jimxu jitilgħu jinżlu strada rjali dak iż-żmien u mbagħad kienu jiġġuwaw u jitkellmu, jisfnu, jaqbżu, jiżżuffjettaw, kienu jagħmlu minn kollox. U kien hemm ukoll is-satiri. Is-satiri kienu importanti ħafna. Kienu satiri ta' natura politika. Il-karnival kien meqjus minn ħafna bħala okkażjoni ta' dnub, speċjalment minn xi nisa u anzjani. Kien isir ukoll sforz biex it-tfal ma jiddakrux mill-eċċessi tal-karnival. Fi żmien l-Ingliżi kienet darba ġrat traġedja kbira fl-1823 li kienet saret ta' Ġieżu. Dan kienu tfal li ġew mirfusa minħabba l-ġuħ li kien hemm daw kellhom ituhom xi ħelu u xi ikel wara l-40 ora xi tfal biex ma jiġux fil-karnival kienu joħduhom passiġġjata l-Furjana il-bot mid-dnub. U mbagħad il-kbar kienu joqogħdu fil-knisja jitolbu kienet issejħa l-40 ore. Waqt iż-żmien tal-karnival għad-dnubiet li kienu qegħdin isiru. Issa meta tfal ġew lura ġew tard, il-benedizzjoni saret tard. Bdew għaddejjin in-nies u jaraw il-ħelu u jaraw l-ikel, il-possibilità ta' ikel, daħlu ma' tfal u avġuhom għax il-bieb kienu nsewħ magħluq. U l-ajjat ta' l-ommijiet li saru jafu li tfal tagħhom kienu mietu jew kienu weġġaw ħafna, kien jinstema' mill-kospikwa. Kienu mietu madwar 100 tifel u tifla. Kien inqala l-inkwiet ukoll fi żmien il-Gvernatur Sir Patrick Stewart.
il-gvernatur li kien Sir Patrick Stewart li dana kien protestant ta' setta partikolari li kienet tissejjaħ is-Sabbatarians, ġifieri dawn il-ħadd ma kien jista' jiġri xejn għalihom. Allura kien qal li il-ħadd ma jistax isir il-karnival u n-nies bħala protesta ġew fil-pjazza libsin ta' assisin protestanti il-ħadd ġew jitilgħu jinżlu, ġifieri ma kinux libsin suppost tal-karnival imma kienu evidentement. Mbagħad meta kien finżu lix-xemx ħarġu s-soldati biex jagħmlu l-parade tagħhom. Kien hemm wieħed tifel jgħidu li tefa' ġebla u li di faqqat it-tambur ta' wieħed ta' dak li kienet idoq it-tambur biex jagħmlu l-marċ. Dawn arrestaw il-Maltin li kien hemm, arrestaw ħafna Maltin li l-għada telgħu il-qorti u din u li tant kibret din il-ħaġa li mbagħad spiċċaw li jipprotestaw l-Ingilterra biex jieħdu di bħala skuża biex isaqsu għal self-government, għal dak iż-żmien għal Konsilju Popolari u nistgħu ngħidu sena wara il-gvernatur tant kienu għamlu ħajtu impossibbli għax kien hemm tant protesti li saru li pratikament twarrab u raġa' mar lura l-Ingilterra. Il-bidu tas-seklu 20 raw ukoll il-bidu tal-karnival organizzat. Is-satira kienet fl-aqwa tagħha. Beda l-karnival organizzat, bil-karrijiet organizzati, eċetera, eċetera. Però ħaġa oħra li kienet tara din il-pjazza hija id-dħul tan-nies fil-palazz għal-ballu tal-karnival, għax il-gvernatur fis-seklu 19 kien jagħti l-ballu. U dan il-ballu kien importanti ħafna u jekk inti kont tottal xi ħaġa f'Malta kont tiġi mistieden il-ballu tal-karnival. Is-satira fil-karnival twaqfet ħesrem fl-1935. Is-satira propjament waqfet ħeżrem u ma waqfitx għax in-nies riduha tieqaf, waqfet għax kien hemm ordni tal-Pulizija fl-1935, jiġifieri 3 snin wara li l-Ingliżi neħħewna is-self-government, okay? U is-satira waqfet għaliex bdew jibżgħu li se jkun hemm il-kritika għall-Italjanità għaliex kien hemm il-kwistjoni tal-lingwa. Qabel u wara l-gwerra, il-karnival kien jiġbed folol kbar fil-pjazzett ta' Valletta, li żjed fi Pjazza San Giorgio. Il-karozzini, il-turistur ta' Malta. Tara ġol karozzini raġet li besta mara brunella u ma sarfux. Juħet minnhom missieri. Darba minnhom li besta bejbi munkat ma' karozzini kun hemm wieħed ħanajda xejċajta u ħallu pastis ma' wisċu. U da mistieri, għam jiġri għalla jħuġ daqqa. U bdew jgħaddu għalla jbirek, għalla bejbi kemmu b'sabju, għax kien jħessa bejbi. Ta' tkunifi jien ħat per eżempju il-komestiva, jisnu namlu 4 bula, bil-arbli jisnu, fil-5 ta' bil-ħodu duqna l-kazuba. Biex jippreparaw it-tfal u nibsu l-palata u nduru il-belt u mmorru ġol il-ħula. Is-soldati tas-servizzi Ingliżi kienu jieħdu sem ukoll fil-karnival u spiss kienu jispiċċaw f'konfront ma' żgħażagħ Maltin. Ġieli miż-żuffjett il-kwistjoni taqa' għas-serjetà. Jiġu magħna u meta jxorbu huma besta kwistjoni jielu, allura ħassa konna niġġieldu magħhom u ma nistax ngħid. Ma tafx maħħom, ma xolla kienu sredjati, allora konna nduru għal-jom. Wara li ġu u naqirbuħ u dawla, kienu naqna, let's go have a drink. U biex il-gawdi l-karnival, x'kien jagħmel? Qabel kien hawn ċertu ħanut, kien jismu Grimbel, kien ibiħ ħwejjeġ u da. U daw kellhom permess mill-Professor Marshall
li jmorru jixtru libsa mbagħad iħallsu bit-ċek il-proper marċel tan-Navy. Allura kienu jmorru jixtru libsa dak iż-żmien 5 liri kienet u jbijaw għalila. Għaliex biex jmorru u għabirra insomma sejna għal-mewt. Jgħatna u għabel ma jfirqu dak li jġilet mija kienġi jiskuża ruħu jikpi. Matul iż-żminijiet, kulħadd kellu ċans jipparteċipa fil-karnival. Wara nuqqas ta' diversi snin, il-karnival reġa' daħal lura fil-qalba ta' Valletta. Karnival lura fil-qalba tal-Belt, peress li l-karnival ilu ma jidħol il-Belt 4 snin, din is-sena deċiż li nerġgħu nitlu ġewwa l-Belt. Ovvjament kulħadd tra l-proġetti kbar li tisiru fid-daħla tal-Belt, allura ma kienx vijabbli li l-karnival jibqa' jsir il-Belt biss. Il-karnival kif toħorġu minn ġo l-Belt, isek għandek kej kun ħejtlu tqiegħ minn ġo fih. Għal diversi fatturi ġifieri anke Pjazza San George, l-istorja li kien hemm. Ġenarija, il-karnival Malta ġo l-Belt sabiħ. Le, hemm rabta kbira u l-ewwel għandek il-maġġor parti tal-parteċipanti huma Beltin. Il-karnival qatt ma jista' jseħħ jekk mhux bl-isforz volontarju ta' ħafna nies. Fl-imħażen tal-karrijiet, l-attività ma taqta' qatt. In-namra tiegħi bdiet meta kont għadni naqra ta' tifel, kien hemm nejber ma' ġenbi, il-bambini teħlomor għax għadu jarma sallum il-ġurnata. Bdejt naħdem miegħu, immur inti ħdaqqatit wara l-iskola, wara l-mużew. U qisu kif tfarfartu ħatleta tiegħi, tħajjart li nibda din il-karriera. Ejja ngħidu il-karnival qiegħed mal-familja tiegħi. Minn missieri, Alla ċegwa tal-ġennis ta' mejja aħna konna 13 ħawa u wieħed wara l-ieħor kollha għamlu karnival. Jien ili 65 sena fil-karnival. Bdejt fil-karnival meta kont żgħir prattikament nanti fejn kienet toqgħod il-Belt ta' Fatanjama kien hemm il-maħżen ta' Paul Turmi, l-Pampalun. Kuġinu dejjem imur hemm u jien naħrab ilha mill-veranda mmur nittawwel. Pawlu kellu portiera, ġili kont nittawwel u ġili il-bib kien ikun magħluq. U darba ġifieri rani wara l-bib għax ukoll jafna u daħħalni u bdejt ngħinu minn hemm u komplejt. L-ippjanar ta' kull karnival jibda kmieni ħafna. Din oħra eżempju, ħafna nies jaħsbu ġili ngħidu għandhom għadni ġej mill-maħżen. U jkun xi xahar qabel karnival. Jgħid li żgur jgħidlex bħalissa tibdew taħdmu għall-karnival. Imma ma jirrealizzawx il-rikaw tal-karnival jibda mhux mill-xahar qabel karnival, jibda xi ġimagħtej wara l-karnival. Ifhimni, tibda tippjana kif jgħaddi l-karnival inti tkun tirrelassa ftit, però l-moħħ xort hemmhekk jibqa'. I mean, il-helpers jonqsu wara l-karnival. Inti tibda tippjana, tkun fil-kwiet, tibda tgħid imma kukun nagħmel hekk, tibda tippjana s-suġġett, il-mużika, il-movimenti fejn jidħol il-karru, tittara x'liema kategorija sa tagħżel hekk hux ta' sfin jew nkella karru biss, għax hekk inti ħad tidħol fil-kategorija ta' sfin, tittażel kemm fil-kostum u kemm fil-kuluri tal-kostum biex tqabbel dejjem mat-tema li jkollok. Nibdew niltaqgħu il-leaders u l-helpers, eċċetera. U nibdew noħorġu bit-tema tal-karru. Kif naqblu fuq it-tema, isir l-sketches, isiru sketches differenti, 3 jew 4 differenti, kif naraw li we're on the right track, naqbdu biċċa minn dak l-sketch, biċċa minn ieħor u nibdew minn hemm. Imbagħad jibda x-xogħol tal-ħadid, sakemm min jaħdem fuq il-ħadid jibda jweldja u jfassal il-ħadid. Ikun hemm grupp li jaħdem fuq it-tafal fejn jibda jimmudella ċertu ċuħ, ċertu forum. Mbagħad jibda tfassil ix-xogħol tal-injam, għaliex da x-xogħol kollu li għaw ġewwa kollu għamul bl-injam. Mbagħad tibda l-kartapesta. Kartapesta, kif tkun lesta l-kartapesta, jibda l-kulur. Mbagħad għandek proċessor tas-sealer, eċetera, eċetera. Il-karnival lura fil-qalba ta' Valletta jippreżenta diversi sfidi. Ovvjament l-ewwel li ridna nagħmlu illa ninċekknu ftit il-karrijiet għax biex jgħaddu l-karrijiet minn Pjazza San George bil-fors titgħaddi minn triq l-Arċisqof li hija triq ma' ġenb il-palazz. Kellna nċekknu ftit il-karrijiet.
Affarijiet oħra li kellna nagħmlu li l-istents kollha illi ħajintremaw hawnhekk iridu jkunu bil-lakstu taħt, ovvjament ħabba l-pavimentar ġdid li hawn. Valletta tista' tħabbata ma' bliet u postijiet oħra fl-Ewropa li huma rinomati għal karnival tagħhom bħal Viareggio, Xakka fi Sqallija, Nizza, Venezia u oħrajn. Nimpressjona ruħi, ġifieri għaliex eżempju Viareggio għandek imħażen fejn karru joħroġ lest. Għandek mużew ta' karnival li jiġbor fih numru ta' storja u sketches ta' karrijiet li ħarġu anke jorik il-proċess ta' kif jinħadem karru ta' karnival li f'Malta ma nafux bihom dal-affarijiet. Jidher li pajjiżi oħra il-gvern u awtoritajiet oħra jirnexxilhom iġibu fondi biex il-karnival, anzi jużaw il-karnival biex ikun mezz ieħor ta' ekonomija. Jien naħseb li l-karnival l-hemmhekk idu nħallsu. Aħna mżejnin kollox fis-sens, jekk issemmi Viareggio għandhom karrijiet biss, jekk issemmi Sjaċċ għandhom karrijiet. Aħna għandna d-danza, għandna l-kostum u għandna wkoll il-karru. Tliet elementi li jagħmlu l-karnival bażikament tad-dinja kollha. Jekk insemmu l-Brażil, l-ikbar karnival li jsir fid-dinja Rio de Janeiro, il-karrijiet bdewhom minn xi sentejn ilu law, forsi 3 snin ilu. Id-danza kienet popolari. Malta għandna d-danza popolari għax għandna l-kumpaniji tad-danza, għandna l-karrijiet popolari u għandna wkoll il-kostum. Il-kostumi kibru, salu elaborati, jintefqu ħafna u ħafna eluf, mhux mijiet ta' flus. Jiġifieri aħna għandna karnival imżejnin minn kollox. X'jista' jsir biex il-karnival jiżdied aktar fil-popolarità kemm mal-Maltin kif ukoll għat-turisti? Li jsir iktar marketing b'saħħtu fejn jidħol it-turiżmu, nitkellem ma' turisti li qas jafu meta ġej karnival. Ġili kellna karnivali fejn lanqas billboard u poster ma kellna, ġifieri lanqas għandna website uffiċjali tal-karnival. Jien nemmen li jekk nippromowtjaw tajjeb hija għandhom jiġu turisti biex jaraw il-karnival f'Malta. Jiġu mhux qed jiġu biżżejjed. Ovvjament tittaħdem ħafna u tistink iktar biex dawn it-turisti jibdew jiġu propjament għall-karnivali ta' Malta. Aħna meta morna l-karnival ta' barra, alla borja puċana u kont mal-President Melbourne Band kelli nħallat biex narhom jaħdmu. Allura nibtu aħna l-bibien jiġu turisti ċażerġojin iġibuhom u jiġu għaraw ix-xogħol u jħallsu. Dawk il-flus li jitlu naħluhom għall-karnival. Viareggio għandhom il-famuż Carnival Village. Dan il-Carnival Village jaħdem is-sena kollha. Mela ġo fih għandek il-hangers fejn jintremaw il-karrijiet u anke maskaroni, ġo fih għandek ukoll mużew illi jattira eluf kbar ta' nies għax dan il-mużew bażikament għandek l-istorja tal-Karnival ta' Viareggio, kafetterija turisti u l-iktar ħaġa importanti li għandu fih hija skola żgħira tal-karta pesta. Daw it-tfal joħduhom hemmhekk, ituhom forom, jagħmluhom il-gazzetti bil-kollha u jimlew daw il-forum nixfuhomlhom fil-fonnu jtuhomlhom magħhom biex iġibu l-itfal konxi illi inti biċċa karta gazzetta li inti tarmija tista' toħloq figura ta' pupu, ta' pupa, ħuta. Jiġifieri u minn hemmhekk minn ta' 5 snin, 6 snin, it-tfal jibdew jirrealizzaw li daw il-karrijiet majestużi magħmulin minn din famuża karta pesta. Karnival bħal maskra, minn barra f'der sabiħa, però minn wara għandek ħafna problemi. Tittabdejt ja ruħek, jekk in-nies jieħdu pjaċir b'din it-tali tema tittamel lila. Mhux qed ngħidlek timxi ma' kull sena, però dejjem tipprova xi ħaġa b'differenza milli jkollu ħadd ieħor. Il-karnival fil-belt għandu elementi ppjanat fih. Sa fejn jaslu l-ippjanar u l-ispontanjetà biex il-karnival ikun suċċess? Il-ispontanjetà u l-organizzazzjoni għal ħafna snin imxew id fit. Pero iktar ma beda jiġi organizzat il-karnival, inqas beda jkun hawn spontanjetà. Is-sena d-dieħla xenarju jkun kompletament differenti għax ġanna feedback tajjeb illi ħafna mill-parteċipanti li jixtiequ li jaħdmu karrijiet satiriċi. Dis-sena minna l-ewwel pass, ovvjament is-sena d-dieħla inkabru l-livell għax ta' minna jdu li għandna ħafna rikjesti ta' parteċipanti anke ġodda illi jixtiequ jaħdmu. Ġifieri l-problema tagħna kulħadd jaf hija is-sajt fejn jintremaw il-karrijiet fejn naħdmu, imma problema li qed nittekiljaw kollu fi żmien sena u nofs tkun ukoll xi ħaġa li tkun solvuta biex il-festa tal-karnival tkompli tikber. Jekk aħna sa narġgħu indaħlu s-satira, hija importanti li s-satira jagħmlu biha li jridu l-karristi, iż-żeffina u l-parteċipanti tal-karnival. Għax din tista' wkoll toħloq spontanjetà nies normali jistgħu jiġu jagħmlu elementi satiriċi fit-triq.
u da ikun is-sabiħ tagħha. Wara sena xogħol, ikun wasal iż-żmien li l-karru joħroġ mill-maħżen biex jitgawda mill-pubbliku. Il-karristi kollha jaqblu fuq din, hija emozzjoni kbira. Staqsi l-helpers, naqbad nibki. Kif tara l-karru armat, żewġ expressions u jew tieħu qata jew tieħu sodisfazzjon. Jien ngħid għalihekk din 13 sena fil-karnival. Qatt ma rmajt karru ħadd qata. Dan immaġina inti għandek tarbija, rabbejta u telqitlek. Jiena għalija l-karru kif isser, bnejtu, sewwa kif joħroġ minn hemmhekk, ma nafx jsir minnu jiena. U ma nafx jiġix lura fuq kollox. Il-karnival huwa parti essenzjali mill-wirt kulturali ta' Valletta u ta' Malta kollha. Isu bejn tradizzjonijiet u r-rabtiet li kien hemm miegħu ta' knisja anke politika. Daħal fil-kalendarju Malti, daħal fl-istorja Maltija. Allura jġor ċertu dik li ngħidu la kultura. Kulturi hija ħafna wiesa, ġifieri ma nafx fejn jibda l-lajn u fejn jispiċċa l-lajn. Però naħseb li bejn dawk iż-żewġ lajn sa mill-karnival li jifforma parti mill-kultura. Karnival hija l-ikbar skola ta' arti li teżisti, għax fiha kull forma ta' arti, jekk timmudella, jekk tisbuħ, jekk tiweld, jekk tħit il-kostumi, ħafna arti illi bihom kollha flimkien isawru l-Karnival Malti. Wara xhur twal ta' pjanar, kreattività u ħidma flimkien, il-karru jixref il-barra mill-maħżen biex jitgawda min-nies. Għalija jien il-karnival parti minn ħajti u ma ntilqux u fajt nixtieq ma ngħidix il-mara saba tikbi li mmut ġol karnival, ma tammut immut ġol karnival. Valletta lesta biex għal darb'oħra issir ċentru ta' attività. Palma għamlet kull sena minn mindu twaqfet, Valletta terġa' ġġib lin-nies flimkien. Passjoni, sagrifiċċju, ħsieb, u importanti wkoll, u dedikazzjoni fl-istess ħin. Il-karnival lura fil-qalba tal-belt. Bla karnival ma noqgħodx. Valletta, ċelebrazzjoni. Kulur, ħoss, ħafna ħoss, żufjet, ċajt, daħ u ferħ.